Transport Malta nediet l-istrateġija u l-pjantazzjoni nazzjonali taċ-ċikliżmu. Strateġija b'54 proposta differenti immirati sabiex aktar persuni jitħajru jużaw ir-rota minflok jivvjaġġaw bil-karozza privata. Fost dawn il-proposti hemm il-kunċett li jiffaċilitaw li vjaġġar ir-rota fosthom magħruf bħala kuruturi urbani għaċ-ċiklisti, magħmra bit-teknoloġija tal-kameras tas-sigurtà u sinjali tat-toroq favur aktar sigurtà. Fir-rotta mill-Belt sa San Ġiljanu lura u mill-Mosta sal-Isptar Mater Dei u l-Università u lura qed jiġi propost li jkun hemm korsija dedikata għaċ-ċiklisti. Din il-korsija mistennija tkun magħmra b'CCTV cameras u sinjali fost oħrajn. Id-direttur tas Sustainable Mobility Unit fi ħdan Transport Malta, Peter Paul Barbara, spjega kif se jaħdem dan il-proġett. Biex niffaċilitaw u nagħmlu nagħtu serħan moħħ lill-vulnerable road users bħal huma min juża rota, qegħdin ħanamlu ċertu interventi f'dawk it-toroq bħal huma CCTVs biex ninforzaw l-speed limits il-ġodda li se jidħlu fis-seħħ fuq dawk il-kuruturi qed nitkellmu fuq speeds bejn 25 u 35 km skont is-section ta' triq u skont il-karreġata. Se nagħmlu miżuri ta' sinjali mal-art ġodda, sinjali ovvjament kull tip ta' sinjali li ħanasbu li għandhom jitlu f'dawk is-sections, ħanagħmlu traffic calming measures addizzjonali, is-sistemi li se nagħmlu se jieħdu anke data ta' kemm jintużaw karozzi in real time, kemm jintużaw roti, kemm jużaw nies dawk is-sections. So qed nużaw sistemi ġodda ta' artificial intelligence se nkunu qed nużaw biex niġbdu data ġdida. Bil-ħsieb huwa li jsir studju sabiex ikun hemm aktar rotot li jkollhom il-kuruturi urbani. Nittestjaw daw il-miżuri kollha di teknoloġija ġdida fis-sections partikolari l-iktar li għandhom bżonn l-iktar li huma frekwentati mit-traffic. Qed isir studju jew ħajjibda jsir studju biex nidentifikaw rotot oħrajn fuq qafas nazzjonali li jistgħu jiġu replikati daw iż-żewġ proġetti pilota. So once li jkun dak l-istudju mbagħad inħarsu lejn netwerk ġdid li jkun propost u naraw kif nistgħu nimplementaw fuq perjodu ta' żmien. Il-Ministru għat-Trasporti Imbord faħħar il-ħidma ta' Transport Malta li ħadmet fuq din l-istrateġija nazzjonali. Qal li din naraw sensiela ta' azzjonijiet li qed jieħu l-Gvern favur bidla essenzjali fil-kultura tat-trasport tagħna. Filwaqt li spjega l-bidla fil-mod kif nippjanaw l-vjaġġar f'diversi inizjattivi differenti. Importanti huwa li issa nsegwu, għandna bżonn bidla fil-kultura, għandna bżonn illi ninvestu iktar fl-infrastruttura tagħna, però anke fil-regolamentazzjoni ħalli niżguraw li mhux biss ikun mod ieħor ta' kif wieħed jista' jvjaġġa minn post għal ieħor, imma anke jkun qed jagħmel dan b'mod sigur. L-istrateġija u l-pjantazzjoni nazzjonali taċ-ċikliżmu issa maret għal konsultazzjoni pubblika bil-Ministru Imbord ħeġġeġ lil kulħadd sabiex jipparteċipa.